Il-Bank Ċentrali ta' Malta qal li l-ekonomija mistennija tikber b'4.4% fl-2024. F'rapport li jbassar il-prestazzjoni fiskali ta' Malta s-sentejn il ġejjin, l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali qalu li dan it-tkabbir mistenni jimmodra għal 3.5% fl-2025 u 3.4% fl-2026. Qalu li tkabbir mistenni jkun xprunat mid-domanda domestika li mistennija tibbenifika mit-tkabbir b'ritmu maġġel fil-konsum privat kif ukoll irkupru gradwali fl-investiment privat. Matul dan il-perjodu, il-Bank Ċentrali qed ibassar li l-esportazzjoni mistennija wkoll li tkun pożittiva iżda f'livell aktar baxx minn dak tad-domanda domestika. Dan il-kontribut mistenni li jonqos ma' żmien. It-tkabbir fl-impjiegi mistenni li jimmodera u r-rata tal-qatt mistennija tibqa' qrib 3%. Dwar il-paga medja, l-ekonomisti qalu li din mistennija tikber brata ferm aktar maġla fl-2024, f'reazzjoni għall-inflazzjoni u s-suq tax-xogħol ristret. Sostnew li din ir-rata ta' tkabbir mistennija timmodera xi ftit ġara darba l-inflazzjoni tkompli nieżla. Fil-fatt il-Bank Ċentrali qed ibassar li r-rata l-inflazzjoni annwali bbażata fuq l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet tal-konsumatur se tbatti b'mod sinifikanti minn 5.6% fl-2023 għal 2.5% fl-2024 biex imbagħad fl-2026 tilħaq 2%. Dwar il-qagħda finanzjarja tal-pajjiż, l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali qalu li d-deficit tal-gvern meta mqabbel mal-prodott domestiku gross mistenni jinżel għal 4.1% fl-2024. U jkompli jonqos matul il-kumplament tal-perjodu ta' tbassir għan 3.1% sal-2026. Madankollu, il-proporzjon ta' dejn meta mqabbel mal-prodott domestiku gross mistenni li jiżdied u jilħaq l-54.1% sal-2026. Għalkemm innota li r-riski ġenerali għall-attività huma fil-biċċa kbira bilanċjati fuq il-perjodu ta' tbassir, il-Bank Ċentrali semma tensjoni ġeopolitiċi u tranzizzjoni ekoloġika bħala riski negattivi. Mill-lat fiskali, il-Bank Ċentrali qal li dawn ir-riski jafu jfissru żieda fid-deficit minħabba l-possibilità ta' iktar infiq rikorrenti, inkluż infiq ola milli mistenni fuq l-ispejjeż marbuta mal-enerġija jekk il-prezzijiet ikunu ola milli mistenni. Fl-aħħar net qal ukoll hemm il-possibilità ta' żidiet addizzjonali fil-pensjonijiet u l-pagi fis-settur pubbliku lejn l-aħħar tal-perjodu ta' tbassir. Il-Bank Ċentrali temm jgħid li jekk dawn ir-riski jisiru realtà se jiġu parzjalment kumpensati bil-probabilità ta' tisħiħ fiskali bilan li l-pajjiż ikun konformi mar-regoli fiskali tal-Blokk Ewropew.